meravigljuża ta' Corazon. It-tweġiba dak li staqsejt bqajt ma tajtilek qatt. It-tweġiba dak li staqsejt baqgħet f'moħħi meta l-ħadd. Għax issa x-xemx qiegħda tfittx minn wara l-blat u l-baħar qed iħoll il-forom li pinġejna fuq ir-ramelax. L-istorja tagħna bejnija taħt it-trab u għal xejn ifittxuha. L-istorja tagħna issa saddet bismin u għal xejn niftuha. It-tweġiba għal dak li staqsejt ma nista' ninsiha b'xejn. It-tweġiba għal dak li staqsejt għalu ilek dawn l-għajnejn. Għax issa x-xemx qiegħda tfittx minn wara l-blat u l-baħar qed iħoll il-forom li pinġejna fuq ir-ramelax. L-istorja tagħna bejnija taħt it-trab u għal xejn ifittxuha. L-istorja tagħna issa saddet bismin u għal xejn niftuha. Is-silenzju żgur ma jtebbax, ir-rad żgur ma jfaqax u l-firda żgur ma tweġġax. Daqs it-tweġiba dak li staqsejtni. L-istorja tagħna għalaqni l-qalbib u rmejna l-muftiħ. L-istorja tagħna għizwirnija ġoli żgħar u keffinija bih. Il-firda żgur ma tweġġax. Daqs it-tweġiba għal dak li staqsejt. Grazzi ħafna Corazon, grazzi verament, aħna ħassuna onorati li konna. U mhux biss imma tħobb ħafna il-Malti u jiena kull min iħobb il-Malti u l-militenzja għandi rispett u għandi ammirazzjoni kbira lejh u fil-każ anke lejha. Intant issa għandi anke ammirazzjoni lejk